Jorgin Fenek kien qal b'mod ċar lil Melvin Tewma li l-informazzjoni kollha li kien qed jirċievi kienet ġejja mingħand Keith Schembri. Keith il-Kasko kien lest jagħmel kollox biex jiddefendi lil Jorgin Fenek kienu biċċa waħda. Din hija biss waħda mid-dikjarazzjonijiet ċokkanti li ħarġu fil-qorti kif kompliet il-kumpilazzjoni ta' Vince Muscat u l-aħwa De Giorgio, akkużati bl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Waqt li komplet tinstema' xhieda tal-middleman huwa spjega x'wasslu biex jibda jirrikordja l-konverzazzjonijiet li kien ikollu mal-imprenditur Jorgin Fenek, filwaqt li spjega għaliex Keith Schembri issemma kemm il-darba f'dawn ir-recordings. Kont qed nibża li t-tnejn li huma kienu qed jikkonfoffaw biex jitajruni minn nofs sostna Tewma u kien għalhekk li huwa kiteb il-famuża ittra żvelata mit-Times fejn Tewma isemmi lil Schembri u lil Fenek. Meta sar il-kontroeżami mill-avukat Jason Azzopardi li qed jidher parte ċivili għal familja Caruana Galizia saret referenza għal frażi ix-xieħ li tinstemma fir-recordings. B'Tewma mistoqsi għal min kien qed jirreferi huwa qal li kien qed jirreferi għal Prim Ministru billi spjega li kien se jiddiskuti ma' Jorgin Fenek biex ikellem direttament lil Muscat. Fil-qorti Melvin Tewma żvela li kien hemm drabi meta saq lejn il-villa ta' Keith Schembri fil-Mellieħa sabiex iwassal lil Jorgin Fenek. Tewma qal li qatt ma ħa flus jew ordnijiet mingħand Keith Schembri, anzi reġa' insista li lanqas biss tħallas ċenteżmu għal dan l-assassinju brutali. Il-kumpilazzjoni kompliet quddiem awla appakkjata preseduta mill-Maġistrat Claire Staffrace Zammit kontra l-allegati 3 qattila tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Preżenti fl-awla minn barra ġurnalisti u avukati kien hemm ukoll il-qraba tal-vittma inkluż il-ġenituri tagħha. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-ispetturi Keith Arnaud u Kurt Zara.